Tiħolek nilqa mill-ewwel lill-żewġ mistedni li għandi għalikom illum għandi fil-fatt nafuha bħala tifla. Rappreżentat il-Malta rispett ukoll Junior Eurovision Song Contest tal-ewwel darba għal pajjiżna u llum għeda ma' missiera. Nista' ngħid li kull darba nara dejjem tisbih u dejjem tikber. Sinjuri, nagħtu merħba lil Gaja Kawki flimkien ma' missiera, Clyde Kawki, nagħtuhom merħba. Hello! How are you? Kif aħna Clyde, grazzi ħafna. Ħudu postkom, ħudu postkom. Kodu poskom kif inti? Kodu sew? Ma tanċi s-sortu t-der fuq il-television daqsek. Ma għaja. Ma l-għu għetnuħu għost li dal programmi speċjali li għanna zmin tal-miliet. Jgħat ma t-tifla u koll. Ġifiri, u xtaq t-insaqsik l-ewel għabel koll, l-ġ għaja d-għem t-gber. Dakku d-għabel nara, inti forse ma t-raħiġ daqsek għax t-raħ kull-jum. Nara, jgħat. E, t-raħ t-gber? Għax minn tifla zaħira l-lum għanna fajla nistaw najdu. Ġifiri, beda l-inkwit, Clyde. Le, kwita għaja. Minn daqshekk korrett. Inti taqbel ħafna ma' Daddy, Daddy's girl, għalkemm naf li titkellem ħafna ma' ommok, imma ma' Daddy taqbel ħafna. Ikolli nsaqsik dawk iż-żewġ affarijiet li l-iktar li taqbel miegħu u l-iktar li ma taqbilx, x'inhu huma? Naħseb l-iktar li naqblu meta nkunsa xi mobile ġdid jew xi. Fit-teknoloġija. U l-iktar li ma naqblux ġieli. Jiexti xaħġa ġdida u jaħsibni li jenna f'nużax. Ma l-ewel, jaħsibni xie Google, naħseb. U ek, jaħseb li jenna naf kollox, ma f'verità ta' unkunx naf nitalmu miħon kun edha. U t-ġil, fil-verità, jitkun taf kollox, pero per eżempju dal-axar xajt mobile għalija, għattila biex tamilu li, tatni taħħa u ħadit li ġdid. Biex tifrag, pero di jismani, mux biex naqbess għalija, ta' xina għaddejt minna di, di tal-ġenituri għaxa ħagġa. Illi jessajn ovvijament ħafna kbar minna, imma il-ġenituri jibdew ekkisu li t-falja fu kollox. Kif ħana meldi anka jina l-mamma tija l-istess. Anka biex tibat sempliciment messaċ jew, kallimni kif nuża tal-mobile, tenja mobile ġdid, l-istess, kif tal-għura. Issa kumbat ċekutat forsi t-tfal jibdew jajjew, eċ taħseħ. Għalda tibda tiħu iktar l-iktar triq faċli. Ġvitatek il-mobile taħħa biex ħadet il-ġdid. Flokki programmat li tijaj, programmat il-ġdid għalija, u li li d-għadni. Ġdid fej kollox fuq tijaj. Interessanti, nisma. Minna, ftit uħar għanna diversi filmati, għanna diversi l-opu kol għalikom, għanna ħafna korzeta u kol dwarek. Jina ġias fors majt li emxie boyfriend u koll, u ħana raw anka d-dadi kif juħoda din, u milli ma qarbil għadda minn taħti deħa li xnaf ġerment kif għatilkom għaj għajda di zgħel, per unna fil-missirijiet, ma ta' jkunem it-tifla ta' għom għandi boyfriend, forsi l-ewel darba u koll, jibdew jaraw u jeżeminaw sew, ħana naraw propju xamil Clyde, dan kollu nofti tiħor, però nfakkarkom illi tistaw titlu fil-pagġna ta' sibtek fuq Facebook, hemm ħafna kompetizzjonijiet fosthom, hemm il-kompetizzjoni ta' bata dejjem infakkarkom biex tażlu ż-żarbul li besin illum u xi ħadd minnkom jista' jerbaħ 25 euro voucher xi hemm fuq mingħand bata, dan huwa żarbun tiegħi li besin kull ma tittama' li tħol għamel like fuq ir-ritratt li sibu fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook u għażlu ż-żarbul li besin. Umbagħad hemm aktar kompetizzjonijiet fosthom dik ta' Lourdes Opticians. Tittamel idħol issa fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook u hemmhekk għajdli l-kulur tan-nuċċali li libess jiena u wkoll xi ħadd minnkom jista' jerbaħ 25 euro xjon fuq mingħand Lourdes Opticians. Infakkarkom il-rigali u rebbieħa ta' dawn il-kompetizzjonijiet kollha issa tax-xahar ta' Diċembru nħabruhom fl-ewwel sibt ta' Jannar inħabru r-rebbieħa kollha ta' dawn il-kompetizzjonijiet. U wkoll min m'għandux Facebook jista' wkoll jibgħat ilna messaġġ fuq 5061-6700 u n-numru tal-SMS tagħna xi kun hemm forsi jgħid nisma' irid nikkompeti magħkom però m'għandix Facebook u niltaqa' ma' diversi nies ukoll, ibgħat messaġġ f'kumment u dak il-messaġġ ukoll fl-ewwel sibt ta' Jannar tista' tirbaħ LED screen 65 inch grazzi lil Digital Zone. Dak jista' jkun tagħkom ukoll b'sempliċement like, b'sempliċement komment dal-każ fuq l-SMS number 5061-6700. Ħankun magħkom minn hawn ftit ieħor b'ħafna kurzita. Dan kollu waqt sibtek ibqgħu hemm. A Christmas city is big and beautiful, bright lights everywhere. Okay, Lura Mana, infakkarkom dejna l-lum għana lil-Gaja Kawki flimkien ma' missiera. Mela kontent ngħid qabel ma' morna għar-reklami, Gaja l-unika tifla. Iva. Allura aktar u aktar ikun hemm taf kif, kun hemm bond qawwi ma' missiera. Ekku. U dal-waqt ukoll għandna sfida likom, jiġifieri nistgħu nimmaġinaw x'inhu ġeli, tnejn kompetittivi. Ma nċedilix. Ma ċedilix.
Iktar jiema ġadu l-uża sħom. Vera? Ma nafx, issa nara waqt il-lob li għanna l-lum. Pero ħanibda mija kħanċan dil ewwel loba. Top tikol, inti klajt. Xtaħseb. Eh? Uj, għadha tajjeb jgħat. Għadha tikol tikol, ħana jgħidik. Ħana l-loba mija tal-Pizza Petrus, tajjeb. Eja unek, ħana l-loba tal-Pizza Petrus, ħalli naraw propju. Jekk ixħajna xilek taqta, mela. Ħalli bsek tħaris li pizza. Lissa l-pizza fiha ħafna ingredienti ġifri mhux ħatejnek daqshekk. Aħna għandna minuta ċans, ħandewqek il-pizza u tittajd l-ingredient illi għażilna aħna. Tara, kemm huma daw, kemm huma daw? Le. Mela. Jitlaq il-ħin, minuta titlaq issa. Tlaqna. Mela. Ingredienti hija malaj. Piselli. Mhux piselli, piselli hemm jgħid, imma xi ħaġa oħra. Salset. Salset, prosa, ġej saħej. Mawx għalik, jesib taħħaddum biex taħtaħħa, mela. Proset ħafna li tlajd innexxielu jirbaħ il-loba tal-Pizza Petrus u tabba taqsmuha wara, right? Mela, tara kif innexxielek għax. Għandek hekk, għandek tejs battajba, ġilloba lek nagħmlu aħna, mela għandek il-Pizza Petrus intu lek parbejk biex tagħmilha mbagħad id-dar. Għażel li moħħda trid, għandna dik kienet speċjal, għandna tuna kapriċċjoża, kwattro staġuni, margherita, messikana, peppers and pepperoni, li mtrid? Pepperoni. Peppers and pepperoni għad tiegħek. Grazzi l-Pizza Petrus ukoll ta' dak ir-rigal. Mela, ħalli nsaqs lil-gaja, għaliex fil-fatt dejt kanta teta żgħira ħafna. Hux. U jiena fil-fatt waqt li kont qed nagħmlu din il-produzzjoni tal-programm, ftakart l-ewwel darba li kont ġejt fuq siftek, tiftakar għandek idea? Lallu. Eh? Ġejt ħafna drabi ma niftakarx. L-ewwel darbi lu xil sitt snin ilu. Sitt snin? Mela diġà. Darba niftakar ġejt kelli xi libsa ħamra. Kont kantajt. Kellek darba kantajt River Deep Mountain High. River Deep Mountain High hedik. Tiftakarx xi ħaġa kellna set roża. Ħanra wsilta minnha. Imbdilt ħafna, anke jemma tabdilt nara dak il-filmat, xtaħseb, klajt. Tikber. Tikber, tikber, da tifles mani. Il-milit għalikom, xie fissir? Ifem, aħna koza qasma kunu d-dar. Għax dejjem għaddejjien minn rehearsals għal-ohra privatijiet, u isna mux dejjem kunu maqodin fl-imkien, imma isna fil-milit ninaqdu l-familja, fimt, u ninaqdu kolla f'da. Il-milit għaqda ġifiri, naħseb ħafna mill-Maltin ta' u l-awċin jamlu għadi, il-milit għaj ġi paqda fil-familja u jaxa ġa sabiħa u koll illi ek. Nqattawħ ma l-iktar nizviċin ta' forsi vera, għatant nkun għaddejjien bħajja maġla li. Taħta fl-okkazjoni tal-festi biex tintaqħ ukoll. Hemm xi rigali tixtieq taqla dal-milit? Ifhem, f'moħħi m'għandix xi ħaġa partikolari. Naħseb li meta jkolli bżonn xi ħaġa dejjem itwuli. M'għandekx problemi. Klajt. Lest ir-rigal? Tiegħi. Taħħa, mhux tiegħek. Lea. Lea, li ħadd tagħtilha. Jien naraw x'attini lili. Dak ma jiġi. Tagħtik għal inqas imma rigal jew. Eh, le qatt ma jiġi, qatt ma tihom rigal. Qatt ma jiġi, le, intih. Ħana, għajd li di. Intih, imma ifhem. Nsejx kien l-ħar regal, xarri n-nuċċali. Għalli, għax inti ma xrajt li xej, u għamel reminder fuq il-mobil biex next Christmas li ma jisir li xej. Zammej, tamma. Zammej. Ekko ħanajlek, ma jimman immaġinax li ħazzomma. Let najdu mill-li tiħat, ta' fakkartu, mistak ma fakkartux. Ġi ma xrajt lu xej, xrajt n-nuċċali, għettajt. Għettajt, n-nuċċali. Le? Għalfejta mill-li.
No comment, jis. No comment. Ma nafx kif ġabit, għandu ċalli ma nifu. Mela, semmejna l-boyfriend, l-għu palissa għandek boyfriend, u? Ux. Għafet it-ħa. Għadek zaħira, ġifidi xaħġa u koll forsi l-qoddim. Istaxħet, jalla. U d-daddi kif ħares li għat l-boyfriend? Kif ħarsu lejja kienu? Kif għarbiltu l-boyfriend? Ek, xamilt. Fittisht fuqu? Fittisht, fittisht. Eħe? Mok. Xini għaj? Għatlu għalli għalli. Nimmaġinak, nimmaġinak il-li għamilt il-find out tijak, għamilt il-reċerki, għamilt ti għamilt ma t-tixi post. Innu tar jgħamil il-reċerki, jgħamil il-reċerki naħseb estensiv fuq dal-persuna. Imma għadda mit-test. Ej. Għallet. Kujt u kol. Imma s-sekk, għajdli, mux għadda, jgħamma z-zommi, la, jgħak z-zommu, la bħala ħin u għek, għalix, jgħetik bereda, ġiviri. Jgħamenta da zaħira. Mux għek. Ma tibda forsi jgħak toħroċ is-saw, għallura. Żommila, disċiplina importanti li, dejjem għandu jkunu. U inti smajt li tifla bil-għar. Ġi m'għandekx problemi. X'għed taspira ammessek, naf li kont qed tistudi, x'għed taspira li ssir? Nixtieq li wara nlesti sixth form nistudja barra minn Malta fuq mużika. Imma jekk ma jirnex irix b'dik nixtieq li nkompli fuq psychology. Okej. Psychology ħaġa sabiħa. Toqta għalek moħħok issa, tara, ħatkun taħseb taħseb. Ismani, jina fil-fatt xtaqt insaqsi għaliex ġili xsibċa ħadd li minħabba forsi qiegħda fuq fil-medja, minħabba anke kif kbirt f'daqqa wkoll fil-qasam tal-kant, ġili kellek xi ħadd li forsi jgħira lik naf li darba għamlulek xi profile ta' Facebook. L-aħħar Facebook li kelli għalquli for no reason. Ifhem dawn l-affarijiet dejjem ħassibhom. U imnalla jkunu huma għaliex jiena nemmen li jibnu lek il-karattru. Għaliex minnajrom isek mhux kollox ħajġik tajjeb fil-ħajja, fint. Allura b'daw in-nies, daw l-affarijiet isek tkun iktar. Iktar isaħħuk. Proċess, flok toħodha ħażin. Mhux hekk, flok toħodha ħażin, toħodha mill-lat ieħor illi inti titaħseb iktar tajt kemm għaw daw l-affarijiet quddiemek jiġru. Malajna aktar għandin is-soda. U darba wkoll anke serqulek il-mobile. U xax niftakar kontrajt ħafna. Imbagħad tant kemm kienu telgħu artikli u hekk li rritornaw ħlur. Kif, jiġifieri kienu rritornaw ħin l-istess? Ċemplu lili u morta li ħin. U kont taf rajt il-persuna li? Mala. Jiġifieri il-persuna minn ħadu, jidi interessanti. Jiġifieri il-persuna minn ħadu ġitu mistetu l-kuxjenza, ħanajt hekk. Jħaditu, ma nafux min. U ċemplu lilek, minn fuq il-mobile tagħha, immaġina. Għalli li sabu. Ok. Ma l-inqas hija. Juri dejjem ngħidu m'għandek qattu offert li mhux tiegħek għax wara kollox jien dejjem ngħidha ma tgawdihomx. Dik vera, dik huwa sagrosant. Mela smajna li tnejnhom kompetittivi. U għandi logħba ħelwa lilkom. Ħa naraw min se jerbaħ, min taħsbu li se jerbaħ? Jien. Inti? Ħalla bil-logħba tal-convenience shop ħdejja ħa naraw min se jerbaħ bejn Gaja u Missiera. Mela llum tal-convenience ħasbunna li tawna, okej, għandkom. Mela, inti għandek l-imqaret. Għanna inti x'għandek? U inti għandek. Dawn huma il-Maltese fingers. Mela, li tidu tagħmlu huwa dan. Tistgħu tisriqu ta' xulxin qed jgħiduli wkoll hemm din-logħba. Mela min ħajagħmel l-itwal torri f'minuta. Issa, tara sempliċi, imma ovvjament l-imqaret ma jkunux koll eżatt. L-istess inti għall-Maltese fingers. Laqqas jiġifieri għandkom il-ħin tagħkom, għandkom minuta u l-minuta titla' issa. Tlaqna bil-ħin ħanaraw min se jgħidlek x'illu jagħmel l-itwal torri f'minuta fuq xulxin, qed torri qed ikun fuq xulxin. Jiġifieri maqrut fuq maqrut, u inti l-istess. Fehmt ġveri klajt, sissa mqatum il-ċej. Fuq xurxin, jek kajja ħana raw min. Tistaw tisirqu ta' xurxin kif għattilkom bħalissa l-ħin huwa 40 sekonda. Ħana raw min sejna xilu jirbaħ dil-lava bejn Gaja jew kella Missiera. Sissam, 30 sekonda issa. Ħana raw min. Titib għoddejn sal-axħar, eh? Ġifiri, Erba. Nkujta għadda. Klajt, kalma uħallijom fir-kas. Fada l-axħar 8 sekondi, titib għoddejn, titib għoddejn, sa' kem jiskada l-ħin. Gaja, għabdet tattika tajba, eh? Għabdet tattika tajba. Għadda roda, ma għadda roda. Mela,
Naħħu jdejkom. Xorti kbar. Xorta, repila, repila d-dedi għaw, memx tamel, memx tamel, rebaħi d-dedi. Nċedu minu di, għalli kandi li klamnat la Roma Restaurant. Grazzi u koll l-sponsor. Stana, mela, lura, foskom, ovvijament landi li l-ek, miħaj man staċ man semmi l-ek xil-ġunjer Eurovision. U di forse saqsawi l-ek għafna, ma li għadda zmin, pero xtaqna l-ek kif tħossok illi għall-ewel darba fl-istoria ta' Malta, kont l-ewel tifla dak iż-żmien li ġibt il-Eurovision ġewwa pajjiżna. Ifhem, issa għaddew 4 snin. U vera ma tarax għaddej ġifieri l-ħin. U ifhem li kienet l-ewwel darba nħossni kuntenta, però dejjem bqajt saqja mal-art għaliex nemmen li dik hija importanti qatt ma kbrit li rasi. Ifhem kienet esperjenza sabiħa ħafna li żgur qatt ma tista' tinsa, sar ma jgħaddi żmien iktar nimmissja dawk iż-żewġ dawk ix-xarej. Onorata ifhem u kuntenta li rnexxi li. U dedi kif ħassu dak in-nar? Kont semmut. Nimmaġina. U li n-nies ma jafux li meta inti tkun qiegħed hemmhekk qed tirrappreżenta pajjiżek, tħoss letteralment pajjiżek fuq spaltek. Ġifieri tagħmel x'tagħmel. Voglia tat-tfal xorta waħda. Voglia tat-tfal tkun fi xkun naħseb għax ġieli tkellimt ma nies li qed jikkompetu because of sports ukoll iħossu l-istess ħaġa li speċi tagħmel x'tagħmel ukoll ġieli taqlaħħa ħseb wara. Ġifieri ftaħħa ġiet tajba li rebħet, ma mmaġina kieku marx ħaġa ħażina isu dejjem. Jien dejjem ngħid l-importanti performance sejġu xiġi għax dik ħatibqa' ġorra miegħek tul is-snin ħatibqa' tidher il-ħin kollu. Jiġri kien xi ħaġa sagrosa. Gaja, kif tiġi biex tipperformja kalma qisha da tqum fil-għodu? Li tinkanta diska ta' qabli ta' Netherlands. Aħna ħammutu dik tkanta diska ta' Netherlands u tilha taraġ fuq il-palk. Dik li żma ħaġa. Isma, trid nerġa' nfakru kek nibdew iż-żminijiet ta' festi, nfakruk meta hekk meta jtu ismek, trid hemm naraw flimkien. Our favorite song with 12 point is Malta! I know that I can do it, I know that I can make it. I reach for the sun, right for the sun. I feel it in my heart, I knew it deep inside. Remember it's all about it. Of the Junior Eurovision Song Contest 2013 goes to Malta! Ecco, mamma mia! Addew, ftit żmien ma meta sara hekk. Tara li l-ek l-lum ġata, so għaddew ħafna zmin. Nbidlet ħafna. Nbidlet ħafna. Mux ħagġa sabiħa. Jishtaq tinsaq, sikku di ħafna nisi saqsuwa. Zgur, anka mid-dar bħalissa. Taspira sa kalerit dal-waqt, kollok 16 sena, sa sena dihle kalerit. Taspira l-Eurovision tal-kbar? Ifem. Naħsibu, ma nafx eżatt. Jistajkun le. Miex parti mill-ħolma tijak, per eżempju, li titla l-Eurovision jew? Le, iktar nixtieq immur X Factor. Ok. Nistennew u naraw, forsi sa xtajt. Nistennew u naraw. Nistennew u naraw. Mela, ħana nkunu magħkom dal-waqt, ħanfakkarkom dal-waqt ukoll
Laqdim mana ħeddu l-messaċ tal-miliet għanna sibtek fi supermarket illum għanna ħafna iktar waqdan sibtek għandi ħafna iktar nies illi propju ġew iżuruni. Però nixtieq infakkarkom fil-kompetizzjonijiet li għandna. Għandna kompetizzjoni wkoll tal-Kalbros, kull ma tgħidu tagħmlu, itlu fil-paġna sibtek fuq Facebook qed taraw dak il-filmat u għajdulna propju x'kuluri l-aħħar kamra tal-banju li rajtu, ok? U xi ħadd minnkom ukoll grazzi għall-Kalbros jisterbaħ mera. Grazzi ukoll għall-Kalbros Bathroom Center u mbagħad għandna kompetizzjoni oħra dik ta' Chic Choice dik qed Emporium. Kull ma tgħidu tagħmlu itlu issa, għamlu like fuq il-logo ta' Chic Choice u kkummentaw kif tixtiequ li tkun il-purtira tagħkom. Alright, xi ħadd minnkom ukoll se jerbaħ 200 euro xhom fuq minant Chic Choice dik qed Emporium. Fakkarkom li rebbieħa kollha ta' dawn il-kompetizzjonijiet aħna nħabbruhom issa fl-ewwel sibt ta' Jannar. Ħankunu magħkom minn hawn u ftit sekondi oħra. Tiċċaqlux ibqgħu. A Christmas city is big and beautiful, bright lights everywhere. Cool. Okay. Mela, it matter which Hali. Inti bil Hali, correct? Hanġib lek il Hali. Grazzi. Ew, xalli għarita kemm brava, mela. Nagħmellek naqa ħalib, stenna x'issa drajtek. Alright, biżejjed, waqqafni, eh? Tajjeb. Mela, qabel ma nikkonkludu, ovvjament, kellna ħafna ftar affarijiet għalikom, però vera ħadd gost dal-waqt kif għadna jum il-miliet u nixtieq minn għandkom li twasslu messaġġ li xurxin hekk x'tixtiequ li xurxin għal dan iż-żmien. Mela, tibda inti? Ħajibda d-dadi. Mela, fidejk. Ej, nishtiq l-għalli kolla l-affarijiet li tishtiqi. Li tistudja aktar. U Happy Christmas ukoll. Short and sweet, id-dadi. Gaja? Ifem, jena nagħlek Happy Christmas, Happy New Year. U naf żgur li ħajkollok Christmas tajjeb, ħafna ħtammi. Għaliex? Għax ħajqattawni. Għax ħajqattaw maħħa, ta' għattifla. Mandiġ dubi ħajqattawmi, għagġifiri xaħġa vera sabiħa illi daċ. ħat għamlu fil-militi, ma minni ħat mortiklu barra jew. Naħseb fil-militi, Iva. Alright. Aħna ma dejjem l-ħarħin, niddeċidu. Ħafna minnisek, ġeneralment, ġifiri. Last minute. U forsi fil-New Year nipruvaw nsifru ximkien. Niskappa unħarbu għalfti. Sabiħa dik. Għara, jina għaddejem najt, miliet sabiħ li tkun għaw Malta, għalix tkun mal-familja u suġabra bla matrit. Pero eħe, tal-ewel tas-sena sabiħ li tkun barra u koll. Dawel darba li, xat ma naħseb li għakni probaw namlu. Għat ma melda tajin. Ma fejt morru għek xie postijiet jinn nafe mis-silċ, per eżempju, xiex, jew. Laxxitwa? Eh. Provaw marru ekk. Le, mux ħad muġim kien fejem il-sajf, bla dubju, għat il-bot. Jien il-sajf inħob. Kik għun istemme mu. Le, ġobni x-xitwa jien. Ġobni ħafna. Kik għun istemmur namel x-xitwa ta' Malta l-Australia. Għan ibqadajem bil-sajf. Le, ma sabi, importanti li kollok kollo, xo bilanċ. Li kollok kem il-sajf u kem il-xitwa, nkella. Sajf inħob. Il-sajf. Le, jinn, fam, tnejn hobban, pero x-xitwa, x-xitwa nara ktar ek ta' ġabra. Nkili jek, kusu soqot id-dar, t-getsets, tikol iktar forsi affarijiet u bħalissa huwa żmien tal-miliet. Jina fil-fatt la semmejna Mlikel għandu wkoll rigali għalikom, grazzi il-prodotti tax-xahar Inekto. Għandna wkoll Hello, grazzi l-Dillon's House of Candy, għandkom ukoll snacks, grazzi l-Aquates, għandkom ukoll il-makeup. Gaja, grazzi l-Golden Rose. Alright, grazzi wkoll Beauty Cosmos u t-tim kollu ta' Beauty Cosmos li jtonu għal-rigali. U d-dħi ħadim għatuħi għamil back message, tajjeb? Għandib zonnu. All right, tajjeb, dak huwa regal minn għaja, ta' tal-miliet. Forse, ħani franka għumli. Franka għumli. Vela, grazzi l-Pleasure Spare Spas and Beauty, ta' dak il-regal, għandkom u kol il-Fjuri, grazzi l-Romano Kassar u l-Ikla
grazzi lilla Roma Restaurant. Nixtieq minn hawnhekk ukoll nirringrazzja ħafna minn qalbi l-Pol Target għall-kostruzzjoni ta' set tagħna, grazzi ħafna Pol anke ta' dawn l-imwejjed tagħna, grazzi minn qalbi ta' xogħol siwi Pol Target u t-tim kollu, grazzi Logo Graphics ukoll ta' set, grazzi ukoll il-Nexos, nirringrazzja ukoll anke lil-Sign House u ukoll lil-Studio 7 insibhom ta' għajnuna kbira. Nixtieq ukoll anke nirringrazzja lil-Christmas World by SBL illi tagħna wkoll daw is-siġar daw iż-żmien tal-bit, grazzi ħafna lit-tim kollu ta' Christmas World, grazzi ħafna minn qalbi u kif ukoll lir-Romano Kassar tal-kumplament tad-dekorazzjoni li għandna fis-saqaf hawnhekk tal-istudio tagħna. Grazzi ħafna dawn l-sponsors bis-saħħa tagħhom ikun jista' jitla' sibtek. Aktar sponsors huma tal-Lira Plus, grazzi Silvia Bazar, grazzi wkoll il-All Styles, Classic Design, grazzi wkoll il-Value Supermarkets, grazzi għat-Tardent Co., Dallas, Beauty Team, Carbros u Owners Best. Ringrazzjaw ukoll anke lil Vaskas, La Roma Restaurant, Dylan's House of Candy, Chic Choice, The Curtain Emporium, grazzi ukoll lil Exxon Gżira, lil Pizza Petrus, lil Domal, lil Aquates u kif ukoll lil The Bodyguard by George Grech u anke lil Nigret Night Club and Restaurant. Grazzi lil daw in-nies u aktar illi intom tgħidu grazzi li kull dam iltaqa' magħkom fit-triq, imma grazzi lil daw in-nies li bis-saħħa tagħhom ikun jista' jitla' sibtek. Grazzi ħafna minn qalbi. Ħankun magħkom minn hawn u ftit momenti oħra għandna messaġġ u insomma għandna l-moda u għandi ħafna iktar nies ġew iżuruni u ħafna iktar kurżità u sorpriżi waqt dan sibtek. Ibqgħu. A Christmas city is big and beautiful, bright lights everywhere.